Aktar imsieħba soċjali komplew juru l-importanza li l-Gvern qed jagħti l-għajnuna fil-qasam tal-enerġija biex l-inflazzjoni kompli tkun taħt kontroll u l-piżijiet ma ngħaddewx fuq il-familji u n-negozji. Fil-Kumitat Permanenti tal-Parlament dwar il-Familja mmexxi mid-Deputat Laburista Carmelo Abela komplet tiġi diskussa l-qagħda f'pajjiżna marbuta mal-inflazzjoni u tkellem id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA. Ġo Farrugia nnota li r-rata tal-għoli tal-ħajja kienet tkun ferm ogħla kieku l-Gvern ma tax is-sosten tiegħu fuq l-enerġija. Il-Gvern qed jissossidja l-enerġija għax kieku żgur illi anki hawn kien ikollna double digit inflation. Fl-istess laqgħa tkellem is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union li wkoll esprima l-istess sentiment. Kieku l-Gvern ma intervjenix u ma assorbix il-prezzijiet tal-enerġija, tal-fjuwil u tal-ċereali, il-kola kienet titla' €23. Stħarriġ tal-Eurobarometru li ħareġ inqas minn xahar ilu wera li l-poplu Malti huwa l-aktar sodisfatt fost il-popli tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea bil-miżuri li ħall-Gvern tiegħu quddiem l-isfida internazzjonali tal-għoli tal-ħajja. Din l-għajnuna f'Malta tinkludi s-sussidji biex il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil jinżammu stabbli. Dan għall-kuntrarju ta' dak li qed jiġri fl-Ewropa fejn popli sħaħ spiċċaw arkubtihom bil-kriżi tal-enerġija illi l-erq tagħha qiegħed fil-gwerra tar-Russja kontra l-Ukrajna. Għal-kap tal-Oppożizzjoni, l-għajnuna tal-Gvern Malti ma tistax tibqa' sejra. Li tibqa' tissussidja l-enerġija żgur li mhijiex l-aktar għażla sostenibbli. Dak li ddikjara Bernard Grech fl-aħħar jiem quddiem l-imprendituri fil-Kamra tal-Kummerċ ġab ir-reazzjoni wkoll tal-Prim-Ministru li rriafferma li l-għajnuna se tibqa' tingħata filwaqt li semma aktar inċentivi favur qalba diġitali u ambjentali. Nisma' l-kap tal-Oppożizzjoni llum u jgħidlek li l-pajjiż qed jistieden lill-Gvern biex jikkunsidra li l-pajjiż, il-Gvern, inaqqas is-sosten li qed jagħti lill-familji tagħna fil-qasam tal-enerġija. Dik mhijiex se ssir, aħna qatt minna li dik hija d-direzzjoni tajba, dejjem minna illi kruċjali li nibqgħu insostnu tagħna fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels sakemm huwa meħtieġ imma parallelment mekk ukoll imbagħad qed insaħħu l-investiment fil-rinnovabbli, inkluż bi proċess li se jkun qed jitnieda biex pajjiżna jkollu installazzjonijiet ta' pannelli solari u ta' wind farms il-barra minn xtutna.